Il-ġimgħa fil-qorti ħareġ li George Farrugia, il-negozjant li ngħata l-proklama u li għalhekk irid jgħid biss il-verità, kien saħaq mal-pulizija li Intershore Fiduciary Services ma kienet taf xejn dwar l-iskandlu taż-żejt. Id-dikjerazzjoni ta' George Farrugia innifsu saret fi statement li kien tal-pulizija meta ġie interrogat brabta mal-iskandlu taż-żejt. Dawn id-dettalji ngħataw il-ġimgħa fil-qorti mill-Assistent Kummissarju Michael Kassar. L-istatement ta' George Farrugia taħt ġurament jikkontradixxi għal kollox l-allegazzjonijiet seri li għamel fil-jiem li għaddew il-Ministru Tonio Fenech fil-konfront ta' wieħed mid-diretturi ta' l-Intershore Fiduciary Services, Joe Cordina. Tonio Fenech kien akkuża lil Joe Cordina b'involviment dirett fl-iskandlu tal-loti tal-commissions. George Farrugia iżda qal li l-Intershore Fiduciary Services ma kienx taf bl-operat tiegħu. Qal ukoll li l-Intershore iffurmata minn Joe Cordina, l-avukat Martin Fenech u l-accountant Charles Sherry ma kienx taf bl-invoices li kienu għaddejjin bejn Trafigura u Akon Limited ta' George Farrugia u lanqas seta' tkun taf bil-ħlas tal-commissions. Iffaċċjat b'din il-kontradizzjoni bejn dak li kien qalu u dak li ħareġ mill-qorti, Tonio Fenech is-sibt filgħodu fil-mellieħa prova jħassar dak li ħareġ mill-qorti u baqa' jippersisti fl-akkużi tiegħu. Kienet minnaħa tiegħek dwar l-Intershore u dwar Joe Cordina u dok l-allegazzjonijiet li kien hemm. Il-bieraħ fil-qorti ħarġu dettali li jagħtu verżjoni differenti minn dak li qed inti. Inti ħatibqa' tinsisti fuq il-pożizzjoni tiegħek? Naħseb Joe Cordina ħad deċiżjoni tiegħu rreżenja. Ovvjament nassumi għax ħass li kien hemm xi responsabbilta li wieħed jgħid li jiena ma kontx naf ma teżonorakx mir-responsabbiltajiet tiegħek il-liġijiet ta' pajjiżna ma ċari dak li huma responsabbiltajiet ta' meta tkun direttur, sole shareholder u anke rappreżentant legali ta' dik il-kumpanija. U allura naħseb illi id-domandi tiegħek mhux li tindirizzhom maridu. Meta ħareġ l-allegazzjonijiet folots tiegħu dwar Joe Cordina, il-Partit Nazzjonalista kien appella biex Joe Cordina iġor responsabilità. Iżda mistoqsi jekk kien ser iġor responsabilità u wara dak li ħareġ mill-qorti u li kontradixxa l-verżjoni tiegħu, Tonio Fenech ħarab. Kien hemm qal li għandek tirtira kandidatura, Ministru. One News xtaq jagħmel ukoll mistoqsijiet dwar dan anke lill-Prim Ministru Lawrence Gonzi. Iżda għal darb'oħra is-sibt il-Prim Ministru ma rridx jieħu l-mistoqsijiet tal-ġurnalisti u l-istaff qalinna illi kien maġġel. Wara l-allegazzjonijiet ta' Tonio Fenech u l-Partit Nazzjonalista, id-diretturi tal-Intershore Fiduciary Services ċaħdu bil-qawwa kollha l-involviment tagħhom fl-iskandlu tal-lotu tal-commissions u bdew proċeduri kriminali kontra l-istess Ministru Fenech.